Il-partit illum jiet crossroads. Internament nistgħu tiġġieldu, nistgħu nikkustinjaw. Il-kampanji organizzata mill-Partit Nazzjonalista għal ħatra tal-kap tiegħu dan is-sajf kienet ikkaratterizzata minn numru ta' fatturi, mhux l-inqas iċ-ċensura infami lill-midja, partikolarment lil One News, kontra l-ispirtu ta' trasparenza u l-libertà tal-espressjoni. Iżda dik li kienet bħala suppost liqa bejn żewġ tieħbieb, Adrian Delija u Alex Borch, malajr spiċċat kompli tiżżid l-argumenti interni fil-Partit Nazzjonalista, biġliet, botti u gideb anke fuq l-aktar affarijiet bażiċi. Għamiltu xi tip ta' ftehim, gentleman's handshake jgħidilha li trid. Kemm ġiet ta' ftehim isma' bħalissa jekk joħroġ wieħed minnhom m'għandux joħroġ. Iva kien hemm. Kien hemm. Ma xu jgħid li ma kienx hemm. Iva kien hemm. Nagħmel Fl-ebda mument jiena ftehimtu Mark, il-punt huwa li ma jgħidli partijiet ma jistax ikun hemm. Wara riżenja ta' Bernard Gregg fl-10 ta' Ġunju, il-PN spiċċa bla tmun u l-battalja għas-siġġu vojt ikkontestat minn Delija li diġà għadda mill-konġura ta' 5 snin ilu biex tqaċċat mill-istess pożizzjoni u Lawċi b'wiġġ ġdid iżda b'ambizzjonijiet antiki. Kollox beda mill-hekk imsejjaħ Pazzi Grit. Dan kif it-tnejn iltaqgħu ftehmu f'lukanda ewlenija f'Ħattart li Delija jikkontesta għal kap u Borch ikunu l-viċi tiegħu. Minkejja dan kif anke ammetta Delija dan kollu tar marrieħ wara li Borch li ltaqa' ma' Bernard Gregg u lit il-leminija tiegħu Ray Bezzina biddel femtu u rema kull irġulija meta ddeċida li jikkontesta wkoll. Min hemm daw dikjarazzjonijiet konfliġenti bejn it-tnejn. Din biss ħanajdlek, min qarraq bejnek u bejn Adrian Delija, inti jew? Jiena diġà kont ċar anke f'intervisti li tajt il-bieraħ u fil-ġurnat preċedenti fejn għadt li jiena ftehimiet ma' mhix dik id-deċiżjoni kienet totalment deċiżjoni tiegħi. Dak Delija, Alex Borch xaħat kemm il-darba li kien hemm xi ftehim bejnietkom biex ma tikkontestawx kontra xulxin. Allura x'qed tikwa dwaru llum. Inti x'għattieni u x'qalu għatajli? Inti qed illum li kien hemm ftehim bejnietkom. Għax jiena ngħid il-verità. Jiġifieri Alex Borch qed jikdeb? Qed jikdeb Alex Il-ġlied kompla wkoll fil-ġbir tal-firem meħtieġa biex jitfgħu in-nomina tagħhom. Kompetizzjoni minn se jkollu l-aktar. L-istess sar fl-uniċi żewġ dibattiti orkestrati li ġew permessi mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. F'mossa antidemokratika li ġiet ikkritikata minn kulħadd, inkluż mill-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE wara ilment minn One News u l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM, assistejna biss għal dibattiti rekordjati, ikkontrollati u bla wisq sustanza, anke jekk fihom derċar il-ġlied li hemm bejn iż-żewġ kontestanti. Irrid nirremarka fuq li qal il-ħabib tiegħi però illi Għawdex fl-aħħar snin dejjem irbaħna fl-aħħar elezzjoni aħna kellna diffikultà kbira fuq Għawdex ukoll fejn telgħu fil-fatt 3 ministri, jiġifieri mhuwiex korrett illi naraw l-elezzjoni ġenerali li għaddiet illi aħna ngħidu illi fir-realtà irbaħna għax ma rbaħniex. Għawdex, il-Partit Nazzjonalista dejjem rebaħ kontra l-Partit Laburista f'dawn l-aħħar snin kemm ilni anke fil-Parlament Malti. Imma raġa' għoġbu l-ħabib tiegħi isemmi lil Għawdex. Meta kontestajt inti Alex f'Għawdex kienet l-ikbar telfa elettorali tal-Partit Nazzjonalista minn 1955 sal-lum. Il-Labor ġab 55% u il-PN ġab 41%. Iġu ma nistgħux nibqgħu ngħidu l-irbaħna. Tul is-sajf Delija ġie akkużat li baxxa rasu għall-establishment u l-Blue Heroes li 5 snin ilu jnaqdu kontri sakemm qaċtuh mit-tmexxija biex floku jidħol Bernard Gregg. Illum Delija għandu waraħ l-appoġġ anke tal-perċimes f'din il-konġura Jason Azzopardi li saħansitra beda jċempel li tesserati ħalli jivvutawlu. Min-naħa l-oħra Borch għamel iżjed ħoss bit-tifħir tiegħu lill-eks ministri ta' żmien konzi PN, partikolarment Giovanna De Bono u Tonio Fenech, li wkoll indika li lest iġibu lura biex isolvi l-problemi finanzjarji kbar tal-partit. Nistennew naraw se tkun l-għażla tat-tesserati fejn dawk li ġibli li jivvutaw ilaħqu l-20,600, ammont inqas minn 5 snin ilu. 40% votaw fil-jumejn tal-votazzjoni bikrija.